Rapport li sar mill-Bank Ċentrali kkonkluda li bit-tраħħis tal-kontijiet ta' dawlu l-ilma ser tikber l-ekonomija, jiżdiedu l-impjiegi u jonqos il-qatt. Sostna dan id-deputat laburista Silvio Xkembri li qal li bit-tраħħis tal-kontijiet ta' dawlu l-ilma il-prodott u s-servizz Malti ser ikun iktar kompetittiv u għalhekk ser tiżdied l-esportazzjoni kif ukoll jiżdied l-investiment. Żied jgħid li dan l-istudju qiegħed jgħid ukoll li din il-miżura ħajkollha effett dirett sabiex iżomm l-inflazzjoni u għalhekk l-għoli tal-ħajja jibqa' taħt kontroll. Dan l-istudju kien mitlub lill-Gvernatur tal-Bank Ċentrali mid-Deputat Silvio Xkembri fil-kapaċità tiegħu ta' Chairman tal-Kumitat Permanenti għall-Affarijiet Ekonomiċi u Finanzjarji. Dan ir-rapport qed jelenka li b'din il-miżura biss l-ekonomija ħad tkun qiegħda tikber b'rata ta' 0.65%. Meta wieħed imbagħad iqis li fis-sena 2012, ġifieri l-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista, l-ekonomija kibret b'rata ta' 0.6%, dan ifisser li dan il-Gvern b'din il-miżura biss qabeż dik ir-rata b'iktar minn 0.05%. Dwar it-tраħħis tal-għoli tal-ħajja Xkembri qal li b'din il-miżura din se tonqos b'0.5%, kif ukoll il-prodott Malti jsir iktar kompetittiv u attrajenti u mistenni jinħolqu 115 l-impjieg ġdid. Xkembri temm jgħid li l-provvista ta' enerġija moderna, sostenibbli, ambjentalment nadifa u fuq kollox irħisa għall konsumatur huma l-elementi fundamentali sabiex pajjiżna jimxi ekonomikament, soċjalment u ambjentalment.